Ma għandix xinżid ma dak li qal il-Prim Ministru. Hekk wieġeb il-Ministru Anton Refalo meta mistoqsi għalfejn qed jibqgħu iżommu lil Edward Cicluna bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Dan minkejja li 22 naqda niżlu fit-toroq jipprotestaw għal Malta nadifa u jitolbu għar-riżenja ta' Cicluna. Konferm oħra li l-Gvern ta' Roberta Bela ma jismax dak li qed jgħidu il-unions laqdiet mhux governattivi kif ukoll l-istudenti. Li kellna ngħidu għedneħ u spjegajneħ u jiena naqbel ma dak kollu l-qar il-Prim Ministru tal-Maltin u tal-Awċin kollha il-Prim Ministru Roberta Bela. Qalu l-organizzazzjonijiet KSU, KNZ ma jgħod. Sorry, x'ma sax. Qalu l-unions, l-UHM, Movement Graffiti, daw ma jgħoddux imma daw reġgħu ħarġu jipprotestaw il-ħames li għadda. Għamu li kellna ngħidu qedneħu. U meta mistoqsi jekk hux se jibqgħu jiddefenduh, il-Ministru Refalo kompla bl-istess retorika. Ministru ġifri, intom ħadibqgħu tiddefenduh. Diġà spjegajli m'għandix iktar xi ngħid. Edward Cicluna flimkien ma' Chris Fern mistenni jitressa l-qorti kriminali nhar id-29 ta' Mejju u fost l-oħrajn qed jaffaċċja akkużi ta' frodi relatati mal-ftehim tal-isptarijiet.